Pajjiżna jeħtieġ direzzjoni bi pjan u għalhekk il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg talab laqgħa urġenti mal-MCSD biex l-Oppożizzjoni Nazzjonalista flimkien mal-imsieħba soċjali jiddiskutu l-kriżi li l-poplu Malti u Għawġi ilu jgħix kaġun ta' tuħ kontinwu fil-provvista tad-dawl. F'messaġġ lin-Nazzjoni kap tal-Partit Nazzjonalista ħabbar it-talb urġenti għal-laqgħa fil-waqt li insista li Miriam Dalli għandha terfa' responsabilità l weddiet mhux miżmuma u tirreżenja minnu fih. Aħna ninsistu li dan il-gvern għandu wkoll jerfa' ir-responsabilità. U l-ewwel qabel kollox għandha terfa' r-responsabilità kif diġà għedna il-Ministru Miriam Dalli. Jien ma nistax nifhem kif Miriam Dalli għadha ma rriżenjatx meta kienet li qaltilna li l-problema solvuta li tas-sajf mhux se jmur id-dawl, meta qaltilna u qalulna li se jinvestu iżjed u minflok investew inqas. Xi ħadd irid jerfa' r-responsabilità u l-politiku għandu jerfa' ir-responsabilità. U allura jekk Miriam Dalli ma tirriżenjax, aħna nistennew li l-Prim Ministru jsejħilha u jnaħħiha. Fil-messaġġ tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-poplu Malti jixraqlu gvern li jippjana u jinvesti fil-provvista tad-dawl. Gvern ġdid li bilgħaqal jinvesti u jagħti garanzija. U qal li kull ma jmur qed jinħareġ fil-beraħ kemm dan il-gvern ma investix kif suppost li qed naffaċċjaw din il-kriżi kontinwa minħabba nuqqas ta' pjanar u investiment fl-infrastruttura mill-Gvern Laburista fl-aħħar 10 snin. L-effett tan-nuqqas ta' investiment tal-gvern qed jinħass mill-poplu kollu f'diversi setturi, fl-enerġija, fis-saħħa, fl-ibħra tagħna, fil-bajjiet illi wħud minnhom jinsabu kontaminati u magħluqa minħabba illi intefa' id-drenaġġ fil-baħar b'deċiżjonijiet tal-gvern. Għandna pajjiż illi jinsab fi stat ta' telqa minħabba in-nuqqas ta' investiment serju tal-gvern u minħabba żieda f'popolazzjoni mingħajr ma sar l-investiment fl-infrastruttura. Għandna s-sistema wkoll tal-iskart tagħna li tinsab fi kriżi u kulħadd jgħidlek illi l-kwalità tal-ħajja qiegħda tonqos kuljum. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista elenka l-fonds li Miriam Dalli qalet li fl-2023 kienet sena ta' rekord tal-investiment fl-infrastruttura tal-enerġija, madankollu l-Awditur Ġenerali sab li l-Gvern investa nqas fl-2023 minn investa fl-2014. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tenna li din hija raġuni oħra għalfejn Miriam Dalli għandha tirreżenja immedjatament. Fl-istess waqt meta l-poplu kollu qed ibati minn sofferenzi kbar tuħ fid-dawl li f'ċertu żoni qed idum sigħat u f'dawn li jimrajna Prim Ministru li ħarab abbanduna l-pajjiż fl-eqel ta' kriżi. Roberta Bella ħalla l-pajjiż bla tmexxija u ma ħatarx aġent Prim Ministru kif normalment isir skont il-Kostituzzjoni. Dan kollu minħabba nuqqas ta' fiduċja ta' Roberta Bella fil-kollegi tiegħu fil-Kabinett Laburista. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal ma jistax ikun li l-problemi interni fih dan il-Partit Laburista jibqgħu jitħallew jaffettwaw it-tmexxija tal-pajjiż. Dan juri l-livell ta' sfiduċja li għandu fil-kollegi tiegħu fil-Kabinett u l-ġlied intern fil-Partit Laburista. Fl-istess indirizz lin-Nazzjoni kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg qal li ħafna nies qed jaffaċċjaw sigħat twal mingħajr dawl b'effetti serji fuq il-ħajja ta' kuljum fejn anke negozji qed jitilfu l-opportunitajiet tan-negozju minħabba din il-kriżi. Sa anke ħafna qed ikollhom jissapportu generators barra djarhom qed joħolqu storbju kontinwi u jnissu anke l-arja. Fil-messaġġ tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-Gvern għandu jikkumpensa lil min sofra u ġarrab xi danni minħabba l-qtuħ tad-dawl fl-appliances u apparat domestiku ieħor imma fuq kollox dan il-kumpens ma jnaqqas l-importanza li tintrefa' responsabilità mill-Gvern u naqqas kbir f'dan il-qasam, nuqqas li kontinwament qed iġib dbatijiet ġodda fuq il-poplu.